Nolin Farrugia żagħżugħ ta' 21 sena resident is-Siġġiewi tilef ħajtu wara li spiċċa taħt trakk tal-Balki Refuse. L-inċident seħħ l-ħabta tal-10 ta' filgħodu ftit bogħod mill-uffiċċji tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma fit-triq Ħall-Qormi meta kemm il-mutur kif ukoll it-trakk kienu qed jinstaqgħu fl-istess direzzjoni lejn Ħalluqa. Mal-impatt il-mutur spiċċa taħt it-trakk bis-sewwieq tat-trakk li m'għandunax b'dak li seħħ u saqal ftit metri oħra biż-żagħżugħ maqbud taħtu sakemm eventwalment dan spiċċa taħt il-bankina bla ħajja. Mal-induna b'dak li seħħ ix-xufier tat-trakk kien minn tal-ewwel illi niżel jagħti l-ewwel għajnuna. Man-naħa l-oħra tat-triq insertat nieżla wkoll karozza tal-linja li x-xufier tagħha wkoll waqaf biex jipprova jassisti. Minkejja dan sfortunatament ma seta' jsir xejn biex ikun salvat iż-żagħżugħ li ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Tantu hekk l-istaff mediku mill-Isptar Mater Dei li ssejjaħ fil-post assista biss lis-sewwieq tat-trakk li sofra minn xokk. Fil-post kien hemm ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll il-Pulizija li għalqu t-triq u ddevjaw it-traffiku lejn toroq oħra sabiex issir l-investigazzjoni. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa li ħatar ukoll diversi esperti biex jassistuh.